aħna nemnu fikom, maħna se taħdem, aħna maqudin għal Malta, aħna hawn għalik, aħna għanna fiduċja fik, aħna miegħek għal Malta. Diskors pożittiv u b'saħħtu mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta kienet jindirizza mass rally fir-Rabat Għawdex, rally li immarkat komplija ta' kampanja pożittiva u b'viżjoni li qed joffri l-Partit Nazzjonalista biex f'pajjiżna jġib il-bidla li hemm bżonn anke fil-Gżira Awċija. Dik hija il-kelma u dik il-kelma jiena se nżomma. Matul id-diskors tiegħu Bernard Grech ispjega differenza bejn il-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista u l-manifest tal-Labor fejn f'dan tal-aħħar wieħed isib proġetti li ilhom imwiegħda 9 snin u li qatt ma saru. Min-naħa l-oħra, il-Partit Nazzjonalista għal Għawdex għandu proposti li ġejjin mill-Awċin stess wara il-konsultazzjoni kontinwa li saret fl-aħħar xhur. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li s-saħħa f'Għawdex se tkun priorità assoluta fejn l-uniku sptar f'Għawdex ma jibqax għan steward u jingħata lura lill-Awċin. Mhux biss, gvern ġdid tal-Partit Nazzjonalista jibni wkoll sptar ġdid ta' 400 sodda. Minnaħa l-oħra, Robert Abela se jibqa' jagħti l-miljuni għal xejn lil ta' steward. Matul id-diskors tiegħu Bernard Grech itkellem dwar aktar skandli li qed jaffaċċja Robert Abela, abbuż ta' poter u aġir suspettuż ferm li minnu seta' ddaħħal il-miljuni filwaqt li kien qed idaħħal 28,000 euro fix-xahar għaliex kienet jaħdem il-ħadd mal-awtorità tal-ippjanar li permezz tagħha abbuża bil-poter. Allura nerġa' nsaqsik Robert Abela, għaliex trid aktar poter biex issikket lill-oppożizzjoni, biex issikket u talaqħal il-ġurnalisti, biex tkompli issikket u talaqħal il-poplu Awċi u Malti, biex tkompli tagħmel li trid. Gvern ġdid tal-Partit Nazzjonalista iwiegħed li mill-ġid li jinħoloq f'Malta u f'Għawdex igawdi kulħadd u mhux il-persuni fil-poter u ħbieb tagħhom. Bernard Grech spjega kif il-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista taħseb f'kulħadd, iżżomm il-persuna fiċ-ċentru u taċċerta minn kwalità ta' ħajja aħjar għal Maltin u l-Awċin kollha. U rejnikom kif il-Partit Nazzjonalista imbidel f'din is-sena u nofs li l-nikab tal-Partit Nazzjonalista komplejna nisimgħukom, komplejna natukom widen, iltqajna miegħek lin-negozji qegħdin inwedukom fair playing field li l-gvern ma jikkompetix magħkom u ma jeħdilkomx il-ħaddiema b'mod inġust. Li l-ħaddiem qegħdin intuku l-opportunità li tkompli timraħ. Li l-ġenituri qed inkomplu ngħinukom fit-tkabbir tal-familja tagħkom. Lill-anzjani qed inwedukom titjib fil-kwalità tal-ħajja. Kien Kutajjar, Net News.